مرحبا għas-sitt sessjoni tal-programm Made Istorja tal-Mija Story. Matul dan is-sessjoni se narfu l-binja ta' storja kif ukoll se noħolqu storja flimkien f'pari u fi gruppi. Waħda kien hemm raġel għaddej miexi fl-għelieqi, x'kien lemaħ siġran tat-tin miżewda tin iswed u waqaf għax id-dera tas-siġran fetħitlu l-aptit. U inxteħed taħt is-siġra u beda jaqta' u jiekol jaqta' tina sewda wara l-oħra. Tgħid kemm kiel bil-qalb u x'ħin mela il-ħawsla u qam biex jissokta fi triqtu. Iżda xi jqum b'għaġeb kbir tiegħu kien kibirlu demb twil u waħxon qisu serp. Ir-raġel twaħħax tagħtu rasu u infex jibki qisu tarbija. F'ħattan der qudiemu xi qattab b'daqna bajda silġ tkaxkar mal-art iserraħ fuq bastun. Xieħ qal lir-raġel inti trid teħles minn dak it-temp twil u waħxon? U r-raġel wieġbu da żgur u illum qabel għada. Xwejja qallu mur ħdejn dik is-siġra tat-tin abjad u kull hemm tiflaħ tin abjad. Ir-raġel kien bejn ħaltejn jekk jagħmilx dak li qallu xwejjaħ għax kellu xofa u ma xtaqx li dembu jibqa' jitwal flok jeħles minnu. Imma sab ruħu daru mal-ħajt u għalet għamel qallu xwejjaħ. U aktar ma kiel tin aktar dembu beda jiqsar u jiqsar sakemm spiċċa fix-xejn. Ir-raġel kien ferħan se jtir talli ħeles minn dak ix-xkiel. Raġel kien se jaqbad it-triq x'ħin għaddielu ħsieb li wettaq għax qabel ma telaq salt tin abjad mis-siġra tat-tin abjad u salt ieħor tin iswed mis-siġra tat-tin iswed u xeħed it-tin kollu ġo sorra u telaq lura lejn id-dar. L-għada filgħodu ir-raġel poġġa it-tin iswed ġo bixkilla u werħiela lejn il-palazz tas-sultan għax kien jaf li l-prinċipessa kienet tħobb tiekol ħafna il-frott. Ir-raġel waqaf quddiem il-palazz tas-sultan u fetaħ ħanġra daqsiex. Tin iswed ħelu manna u bnejn, min irid tin iswed? Tin iswed ħelu manna u bnejn, min irid tin iswed? U dak li xtaq ir-raġel seħħ għax hekk kif il-prinċipessa semet l-għajta tal-bejjieħ tat-tin minnu fih bagħtet lill-qaddejja tagħha tixtri it-tin kollu li kellu il-bejjieħ ir-raġel.
Iżda miskina l-prinċipessa spiċċat b'demb twil waħxon qisu serp, tgħidx kemm kietu u tgħidx kemm missiera is-sultan twaħħax. Is-sultan minnu fih bat għad tobbaw il-professuri li kellu fis-saltna tiegħu. Iżda ħadd minnhom ma għaraf x'għandu jagħmel u lanqas is-saħħar tas-saltna ma kien jaf se jaqbad jagħmel. Għalhekk is-sultan minnu fih ħareġ bandu li fih għaraf li kien lest li jagħti nofs ġidu kollu lil min jirnexxielu jeħles lill-għażiża bintu mid-demb ikraħ li kellha. Insema dan ir-raġel qabad it-tin abjad li kien qata u għamlu ġamm libes libsa pulita u b'vażett ġamm ta' tin abjad erħiela lejn il-palazz u għamilha ta' tabib u lill-prinċipessa qalilha minn din il-mediċina għandek tieħu 6 mgħarif kuljum biex dembek jiqsar u fl-aħħar jispiċċa fix-xejn. Il-prinċipessa ilha tibla il-mediċina għal xejn u xejn dan it-tabib ordnalha din il-mediċina ħelwa ma ħasbitix darbtejn għax it-tama ta' din il-mediċina kienet bil-wisq aħjar mill-mediċini l-oħra. U il-prinċipessa ġiet fi kliem it-tabib għax wara ġimgħa il-demb tal-prinċipessa spiċċa fix-xejn. Is-sultan żamm kelmtu għax għamel dak li wiegħed jiġifieri ta' nofs ġidu lir-raġel jagħmilha ta' tabib u żewwiġlu il-prinċipessa. Meta ir-sultan miet, ir-raġel laħaq sultan minn floku. U ħaġa tal-għaġeb il-lejl ta' meta laħaq sultan lir-raġel derlu xi ħakkan b'daqna bajda silċ tkaxkar mal-art ekku dan xwejja kien l-istess xwejja li bis-saħħa tiegħu ir-raġel kien ħeles mid-demb u kif ukoll laħaq sultan xwejja qallu islim għalik sultan. Int kont bin islaten iżda serquk meta kont żgħir u ħadulek is-saltna. Iżda issa erġajt ksibt is-saltna tiegħek. U ma dak il-kliem xwejja qab. U dik kienet il-ħrafa Maltija tiniswed tinabjat nispera li ħadtu gost tisimgħuha u bħas-soltu nħeġġiġkom biex tirrakkuntawha lill-familja u l-ħbieb. Ma wara r-rakkont issa jmiss l-apprezzament nixtieqkom taħsbu dwar dawn it-tliet mistoqsijiet dwar il-ġrajjan fl-istorja l-iktar li laqitkom u għaliex. Kif ukoll xogħġobkom mill-mod kif irrakkontajtilkom l-istorja
Ma ħsbu naqra dwar il-kliem, l-idjomi u l-qwiel li użajt, kif użajt leħni għal karattri differenti u għal sitwazzjonijiet differenti, kif użajt iċ-ċaqliq ta' ġismi u l-espressjonijiet ta' wiċċi biex inwasslilkom l-istorja. U l-aħħar mistoqsija la darba tirrakkonta l-istorja inti kieku xi tbiddel jew xi żżid fl-irrakkuntar tagħha, jiġifieri xi tbiddel jew xi żżid fil-lingwa, f'leħnek, fiċ-ċaqliq ta' ġismek u l-espressjonijiet tal-wiċċ. Din l-attività se noħolqu storja qasira b'nom u verb. Din l-attività tieħu madwar 10 minuti u għalija għandna bżonn lapis jew pinna kif ukoll karti ta' ilwien differenti. Jiena użajt karti ta' lewn vjola u lewn aħdar. L-ilwien tal-karti tagħkom jistgħu jkunu differenti minn tiegħi, basta il-kuluri tal-karti jkunu differenti minn xulxin sabiex tarfuhom minn xulxin. L-għalliem se jqassam kartina lil kull student. Nofs l-istudenti tal-klassi se jkollhom kartina vjola filwaqt li n-nofs l-ieħor se jkollhom kartina ħadra. L-istudenti se jieħdu 2 minuti sabiex jaħsbu f'kelma u jiktbuha fuq il-kartina. L-istudenti li għandhom karta ħadra se jiktbu nom, jiġifieri isem ta' persuna, annimal, oġġett u post. Il-nom jista' jkun komuni, eżempju tifel, kif ukoll nom propju, eżempju Pietru. Eżempju ieħor ta' nom komuni huwa gżira u nom propju huwa filfla. Tajjeb, filwaqt li l-istudenti li għandhom kartina vjola se jiktbu verb, jiġifieri azzjoni, emil. Il-verb irid ikun fil-passat għax se nirrakkuntaw xi ħaġa li ġrat. Mela jien x'għamilt, int x'għamilt, i x'għamlet, hu x'għamel, aħna x'għamilna, intom x'għamiltu. L-istudenti se jaħdmu flimkien f'pari. Jiġifieri l-istudent li għandu kartina vjola se jaħdem ma' student ieħor li għandu kartina ħadra sabiex kull par ta' studenti se jkollu nom u verb. Kartina ħadra u kartina vjola. Tajjeb, f'dawn iż-żewġ minuti l-istudenti f'pari se jaħsbu f'storja qasira li għandha bidu, qalba u tmiem. Din l-istorja se joħolquha bin-nom u l-verb li kienu kitbu fuq il-kartina tagħhom. Pereżempju, jiena ħsibt fil-kelma kelb bħala nom komuni filwaqt li ħsibt fil-kelma kellem bħala verb fil-passat. U din hi l-istorja qasira li ħloqt minn kelb u kellem. Lejla waħda il-kelb ta' kalanċil bidwi sema żewġ tilħna jitkellmu minn taħt l-ilsien fisqa ta' quddiem ir-razzett.
الكلب tgħid kemm nebaħ imbieħ ta' tkexkix u ma straħx sakemm iż-żewġ ħallanin li kienu se jisirqu ir-razzett beżew u telqu jiġru b'saqajhom ma' darhom b'xejn. Minn dakinhar il-qudiem l-isqaq kien ħiemet għax l-ebda ħalliel ma resaq għax kien beżan mill-kelb ta' kalanċ il-bidwi. Tajjeb, l-istudenti wara li joħolqu l-istorja, kull part ta' studenti jista' jirrakkonta l-istorja qasira tiegħu lil sħabu tal-klassi u l-għalliema. Kif ukoll isir apprezzament għal apprezzament dwar l-istorja u l-irrakkontar tagħha. Tajjeb, u permezz ta' din l-attività se tindunaw kemm l-istejjer jinħolqu mix-xejn minn sempliċi nom u verb. F'din l-attività li tieħu madwar 10 minuti se noħolqu storja flimkien bħala klassi u se nużaw il-klima idi. Kif tafu il-klima idi huwa kliem li jgħaqad il-ħsibijiet u s-sentenzi biex bekk it-taħdit u l-kitba tagħna jagħmlu iktar sens u ikunu iktar interessanti. Klima idi li nużah biex nuru ħin, eżempju darba waħda, darba minnhom, li nużawh biex nagħtu għażla, eżempju jew, inkella, biex nagħtu raġuni, eżempju għax, biex nispjegaw konsegwenza, eżempju għalhekk, biex nuru kontrast, eżempju fil-waqt mill-banda l-oħra, u biex nagħlqu, eżempju fl-aħħar, u biex nagħmlu enfasi, eżempju barra minn hekk u fuq kollox. Tajjeb. Se nagħtikom eżempju ta' kemm il-klima idi isebbaħ it-taħdit u l-kitba tagħna għax se nirrakkontalkom il-ħrafa li rrakkontajtilkom fil-bidu tas-sessjoni mingħajr kliem għaqidi. Isimgħuni u araw x'jidrilkom. Raġel miexi fl-għelieq, ir-raġel kiel tin iswed, ir-raġel kibirlu demp twil, ir-raġel kiel it-tin abjad kif qallu x-xieħ, id-demp tar-raġel saru spiċċa fix-xejn, ir-raġel qatan ħafna tin iswed u tin abjad, ir-raġel bih it-tin iswed lill-prinċipessa, il-prinċipessa kibrilha demp twil, ir-raġel għamilha ta' tabib, il-prinċipessa kielet il-ġam tat-tin abjad u dembha sparixxa, ir-raġel u l-prinċipessa iżżewġu u xwejja ħreġa der lir-raġel. Naħseb innotajtu id-differenza din il-lista ta' ġrajiet mar-rakkont li rrakkontajtilkom fil-bidu. Qegħdin taraw li kien iktar interessanti meta smajtuni nirrakkonta l-istorja, għandkom iżjed iġibu quddiem għajnejkom dak kollu li kont qed nirrakkonta u kontu qegħdin tieħdu gost tisimgħuni għax is-sentenzi kellhom forma differenti minħabba il-kliem għaqidi
differenza mill-lista ta' ġrajiet li semmejtilkom. Għax kull sentenza kienet kienet nom jew pronom u verb. Għal din l-attività se jkollkom bżonn set kliem għaqiedi li se ssibuh memus wara dan il-filmat. L-għallima tista' turi il-kliem għaqiedi minflok tistampa il-leħħiet. Mela kull student se jagħti semu fir-rakkont ta' din l-istorja billi jgħid xi sentenzi bil-kelma għaqieda fil-leħħa li kellha bix-xorti. Importanti li l-istudenti kollha jisimgħu lil xulxin tul ir-rakkont kollu mill-bidu sal-aħħar sabiex bekk l-istorja li toħolqu flimkien bħala klassi tagħmel sens u tkun interessanti u tkunu kburin b'xogħolkom. L-għallima se tibda ir-rakkont u l-istudenti se jkompluh għax jaħsbu u jgħidu sentenzi li fihom jużaw il-kelma għaqieda li għandhom fuq il-leħħa. Iftakru li f'rakkont importanti li nsemmu min, fejn u kif. Tajjeb, naqsam magħkom il-bidu tar-rakkont. Darba waħda kien hemm tifel jismu Tony u kien iħobb lill-kelb tiegħu Brimbu daqs il-mimmi ta' għajnejh. Ta' kuljum Tony kien jieħu lil Brimbu fl-għeliq tiegħu. Tony kien iħalli lil Brimbu jiġri u jimraħ fl-għeliq mingħajr ċinga għax l-għeliq kienu fl-imwarrab u ħadd ma kien jersaq lemm. Filwaqt li Brimbu kien jiġri jaqbes u jxammem fl-għeliq, Tony kien jaħdem l-għeliq. Darba minnhom Brimbu beda jimbaħ lejn xkora li kien hemm f'kantuniera tal-għalqa. Brimbu ma waqafx jimbaħ għalhekk Tony mar ħdeh sabiex jara x'kien ġralu. F'daqqa waħda feqqet sajjetta f'sema bin-nazzi. Ma dan il-ħoss l-xkara bdiet tola u ddur fl-arja. Issa imiskom tkomplu l-istorja. Ftakru, aħsbu min, fejn u kif u ħolqu sentenza bil-kelma għaqieda tagħkom. Il-kelma għaqieda tista' tkun fil-bidu jew f'nofs is-sentenza. Wasalna fit-tmiem tas-sitt sessjoni tal-programm. Qabel ma nsellmilkom nerġa' nfakkarkom biex taqsmu magħna x-xogħol li tagħmlu fil-klassi. Nkunu ħerqanin biex naraw kif mortu f'dawn l-attivitajiet li nagħmlu f'kull sessjoni. Ibagħtulna ritratti u jew filmati. Nisimgħu minn għandkom u sakemm nerġgħu niltaqgħu saħħiet.